what are you offering Adrian Delija? Ġvidina mistoqsija fil-qosor u kemm jista' jkun ċar. Mela, ħaniprofa fil-qosor għax mux faċli fil-qosor, il-vizjoni tiegħi. Ma jkollna ċar nerġa' niltaqgħu. Min għamel omru żmienu karriera għax għażilha fil-politika għandu dawk il-ħitan tal-ħsib politiku illi jrid ikun strutturat f'dak li jagħmel għal partit fil-politika biex jasal eċetera. Jien ma ġejtx minn dak l-ambjent tal-partit il-partiġan, imma ġejt mill-esperjenzi tal-ħajja semmejthom inti fil-bidu, ix-xogħol tiegħi, il-familja, it-trobbija tiegħi. L-entużjażmu tiegħi l-enerġija li nħares lejn ħames uliedi għadhom żgħar il-kbira ta' 14-il sena. U naħseb u noħlom x'pajjiż iridu jgħixu meta huma jikbru. X'pajjiż ħanħallilhom jien il-uliedi? Dawk huma l-għażliet din il-veduta li qed tajt inti li wħud jgħidu is-sementifikazzjoni ta' Malta? Pajjiż li jkollu iktar diżezz miftuħin, iktar fejn jiġru, iktar fejn jirrabbu lil idhom, pajjiż fejn hemm l-għaqda nazzjonali iktar mill-firda nazzjonali, pajjiż fejn naħsbu fuq is-soluzzjonijiet u mhux fuq il-commissions u l-bwiet, pajjiż fejn l-enerġija ma tfissirx agreements mistura imma tfisser enerġija alternattiva, green energy, karozzi li jaħdmu bl-elettriku, arja nadifa, tfisser li ndaħlu sistemi ta' enerġija nkunu pajjiż pilota illi verament ikun qed jagħmel zero carbon emissions bħala pajjiż sħiħ fl-Iskandinavja hemm il-bliet, hemm il-villaġġi li rnexxielhom ikunu ta' minn quddiem. F'Malta nistgħu nkunu aħna jekk irridu naspiraw li ngħixu f'pajjiż illi dak li jiġu jarawna l-barranin, dak li jaraw sabiħ qed nirrovinawh, mhux se naslu, però l-investiment irid isir. Investiment anke fi strutturi biex nibnu mhux biss il-ħitan, mhux biss il-cranes, imma nibnu il-ħolm ta' wliedna. Dik l-aspirazzjoni tiegħi fil-politika.